di è la storia dei supereroi. Iva qalbi, għadni kif tibt storja fuq supereroj ċkejken. Supereroj li ġi fid-dinja biex jisalva l-ommu. L-om, l-om li tagħmel kollox għall-bina. Tibda hekk. Ibni, dan il-klimet nikbu bis-salik. Palma dija wettek jina qalbi sernatik. L-lum aktar tista' tifhem għax għandek ħames snin. Qatt ma ninsa l-ferħ li batilna il-bambin miġjawiz sabiħa. Niftakar jisu l-biraħ kif ommok ġiet qalt li bik hija tqila. Blonk jien bist u għannaqta bil-ferħ inħares tarsal fuq lejna l-għalejn l-univers. Bidmuk ta' ferfajnejna imma preparat jatriq li ġejja lina hi sentimentali f'qalbi dan l-episodju. Dejjem jibqa' timbrat sor il-bidlet ħajjitna verament bimbagħad wara tliet xhur ta' ferħ. Kellna nsibu n-nikket ħoss li sema t-tabib f'qalba toqba intlemħed. Kif qalli ħanipruvaw insalvhom it-tnejn ħasejt id-dinja fuqi. القلب انقسمت في الشين.